thank God, ovvjament, mux tal-li għajt, un-bat tal-li. Un-bat ġejt kisa, un-bat. Kollok Ingliżati. Kont Ingliżati, u kienu għabdomija nżommax bl-Ingliżati, speċjalment ħuti, għax ħuti ma konċi tkellmu bl-Ingliż id-dar, u xaħat kien iċempel l-homework jina fid-dar, kont ovvjament nitkellem bl-Ingliż, taf kif, sak bla matrita, ximbat inti ma l-studenti, ma sħabek. Kienet an everyday thing. Mxek. Un-bat, pero, kellek tbiddel skola. Ekku, un-bat bdejt nikber, again, bdejt nistragilja għax l-iskola ma stajċ. Ġizmin fejn bdejt nħoss toqol kbir, ma bdejtx nifhem xejn, vodri isu kull soġġett kien ħażin għalija, matematika, it-teachers jippruvaw jgħinuni għax kienu jħobbuni ta' vera, vodri niftakar Mrs. Muscat, tiġri wara kien ġi missieri, niftakar, dat ngħidu form 2, vodri kont ġa fil-form, kont form 2, marriċ naf, vodri blokkjajt moħħi għat definitivament, u għallu li mela, għax ovvjament ma sajċ naf mill-iskola, għallu li mela mela ħaj kollok tmur dak iż-żmien trade school. U jien ma kellix idea fejn ħammur. U kienu jgħidu li smemmek ħatamel snajja, whatever, sejna vera ma kontx bnidem ta' snajja.